Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Fenech mexxiet il-Kummissjoni li kitbet ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali. Għalhekk tlabnija tikkummenta dwar dikjarazzjoni ta' wieħed mill-membri fil-Kummissjoni li qal li r-rapport mhux ikun attwat. Għal-bidu pruvat qajjem dubju dwar dak li qal Mercieca. Jiena ma smajtux u niddubita ħafna jekk qal li r-rapport jew rakkomandazzjonijiet ma ġewx attwati. Waqt il-programm Realtà, Mercieca qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jagħmel rapport dwar it-telfa fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, minflok għandu jattwa dak tas-sena l-oħra. Qiegħed fis-sitwazzjoni li qiegħed fil-verità ma ġiex attwat u fejn ġie attwat ġie attwat rasu l-isfel. Forsi nkun żbukkat, ma dik hija realtà. Iżda Fenech ma taqbilx miegħu. Għaliex fil-fatt nista' nikkonferma li ħafna mir-rakkomandazzjonijiet fil-fatt ġew attwati. Skonti waħda mill-iktar rakkomandazzjonijiet importanti li l-partit mexa fuqha hija l-vetting tal-kandidati. Waħda mill-aktar rakkomandazzjonijiet importanti infatti kienet ir-rakkomandazzjoni dwar il-vetting biex ngħidlek tal-kandidati għall-elezzjonijiet ġenerali u għall-elezzjonijiet l-oħrajn. Infatti dik waħda mir-rakkomandazzjonijiet li l-partit laqa biħġaru. One News tkellem ma' persuni oħra li kienu fil-kummissjoni li kitbet ir-rapport tat-telfa. Rosettej u Kim Gusto għażlu li ma jikkummentawx.